Il-Kottonera f'qalbna hija l-għajt ta' Sengliani u l-poplu tal-Kottonera fit-tieni protesta f'temp ta' 3 ġimgħat kontra l-iżvilupp mostruż propost mill-ġordaniżi tal-grupp Sadin ta' dormitorju fid-daħla tal-isla. Minkejja l-oġġezzjoni tal-Pulizija li l-protesta l-ħadd filgħodu ssir fis-sit tal-proġett hekk kif din l-art li kienet pubblika diġà saret proprjetà tal-iżviluppaturi Ġordaniżi wara ftehim sigriet mal-Gvern Laburista. Il-protesta nżammet fil-maċina tal-isla u tellat mill-NGO Tuna Artna Lura u l-Movement Graffiti. Spikkat il-preżenza ta' bosta esponenti laburisti fosthom id-deputat Glenn Bedingfield, il-kandidat tal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Cyrus Engerer, iċ-chairman ta' Super One Jason McAuliffe u Jana Mintoff Blunt, bint l-ex-Prim Ministru il-Perit Dom Mintoff, li kienu qegħdin jipprotestaw mal-poplu tal-Kottonera kontra l-mod sigrit kif il-gvern għadda din l-art u kontra l-iżvilupp ta' dormitorju u din iż-żwar tal-isla. It-tabib Joseph Tonna, mexxej tal-NGO Waqfa, fisser kif qed iwasslu l-għadab ta' Sengliani fin-nuqqas tal-Kunsilli Lokali tal-Kottonera li ma jidhru mkien. Jaqgħad ma ftaħt ħalqif xejn, imma inħoss li għandi jkun il-vuċi tal-poplu, ma nistax inħalli dawn l-affarijiet isiru. Qalbna tweġġa' b'dawn l-affarijiet aħna. Aħna għandna hemmhekk għandna il-monument ta' Jum il-Ħelsien, meta ħlisna mill-Ingliżi fin-1979, 40 years wara għax ħlisna mill-Ingliżi, hawnhekk ħajtla l-ħajt tal-Ġordan. 30 sena ilu għal ħajt ta' Berlin, issa ħajtla l-ħajt ta' Ġordan hawnhekk. Inaċċettabbli. Għalija personali inaċċettabbli, and I will do what it takes. Il-President tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb, Mark Camilleri, saħaq kif din l-art mogħtija mill-Gvern Laburista l-Ġordaniżi mod sigriet minn wara dar il-Maltin teħtieġ tibqa' spazju miftuħ għad-gawdija tas-Sengliani. Dan huwa spazju miftuħ u għandu jibqa' spazju miftuħ u pubbliku aċċessibbli għall-pubbliku. Proġett hawnhekk mid-dera l-art ittieħdet minn Sadin diġà u rridu jagħmlu proġett aħna ma naqblux illi jsir, anzi aħna rridu l-art terġa' tiġi lura għand il-pubbliku. Il-minority leader tal-Partit Nazzjonalista fil-Kunsill Lokali tal-Isla, Malcolm Gatt, kien fost is-Sengliani f'din it-tieni protesta u mill-ġdid tħalla waħdu hekk kif is-Sindku u l-Kunsilliera Laburisti fil-Kunsill ma deru mkien. In-nies tal-Isla qed iħossuhom misruqa b'din l-art ingħatat minn wara dar in-nies tal-Isla u n-nies tal-Isla ma jridux li din l-art ittieħed lilhom għal skapitu ta' proġett li milli jidher huwa fallut, proġett fallut. Mari Gawxi, resident Senglian, wera r-rabbi tal-residenti tal-Kottonera għal dan l-iżvilupp massiċ. Hawnhekk irridu naraw li jkun iktar open space kif qed tinnota l-isla hija magħluqa. Ma jfir naraw open space li għandna aħna rridu nużaw. Apparti li ħajxi staraw ta' swar, jekk ittella l-binja u dak ħatalu. Fil-protesta tkellem ukoll Dione Karwana minn Bormla li qal li l-proġett tal-Ġordaniżi se jkerraħ l-estetika tal-post u joffendi l-patrimonju arkitettoniku ta' pajjiżna. Sadin qed jinjoraw għal kollox dawn il-protesti hekk kif 3 ijiem oħra terġa' titlaqqa l-awtorità tal-ippjanar dwar dan il-proġett u minkejja li l-membri tal-bord indikaw li se jivvotaw kontra, il-Ġordaniżi għadhom ma resqu l-ebda emendi għall-pjanti.